Malta hija fost l-inqas pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li għandha ħaddiema jaħdmu part-time għax ma fost oħrajn ma jistgħux isibu impjieg full-time. Dan joħroġ minn statistika tal-Eurostat li turi li matul is-sena li għaddiet kienu biss 10% tal-ħaddiema fis-suq tax-xogħol ta' pajjiżna li kienu kostretti jaħdmu f'impjieg part-time għax m'hemmx xogħol għalihom full-time. Dan meta il-medja hija ta' 26%. L-iktar pajjiżi brata għolja ta' ħaddiema bejn l-20 u l-64 sena li jaħdmu part-time għax m'hemmx xogħol full-time għalihom jew għax il-pajjiż ma joffrix faċilitajiet ta' ċentri għal ħarsien ta' tfal b'xejn kif joffri pajjiżna huma l-Greċja, l-Italja u Ċipru. L-inqas pajjiż b'din ir-rata huwa l-Estonja. Din l-istatistika segwi oħra li ħarġet il-Eurostat dwar in-numru ta' persuni qiegħda sal-aħħar ta' Lulju li għadda. Fil-fatt Malta għandha raba l-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Ir-rata ta' persuni jfittxu xogħol f'Malta kienet ta' 3.4%. Kienu biss il-Polonja, il-Ġermanja u r-Repubblika Ċeka li kellhom rata ta' qatt ftit inqas minn ta' Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.